Tnaqqix, skrizzjonijiet u graffiti li nstabu f'dak li kien iservi bħala Sptar Reali Navali tal-Ingliżi f'Bigi. Jitfara ġdawl fuq ħajjet il-pazjenti u soldati li kienu rikoverati fih l-aktar fis-segli 19 u 20 minn kwotazzjoni mill-Inferno ta' Dante għal messaġġi ta' mħabba, ismijiet, dati, numri ta' identifikazzjoni ta' soldati li ndarbu fi żmien il-gwerra tal-Krimea, il-battalja ta' Gallipoli u fiż-żewġ gwerer dinija. Hitan li l-uffiċjal tal-Esplora Xarmejn Buġejja tajt jidwu jirriflettu traċċi ta' stejjer ta' uġieħ, aspirazzjonijiet u tama. Kemm ħassib x'tagħmel sakemm qed tistenna. U allura warajja u hekk għaw kolonni illi llum jgħidu storja. Isu eku mal-ħajt, għaw ħafna ismijiet, ħafna messaġġi ta' nostalġija, messaġġi ta' mħabba xi kultant ukoll, messaġġi ta' warnings ukoll. Tispjega kif il-graffitti u tpinġijiet minqusa fil-ħitan jinsabu l-iżjed fil-blok li kien iservi bħala Sptar Ġenerali. Hemm ukoll iżda traċċi ta' tnaqqix f'dawk li kienu l-ħitan ta' swali ta' sptarijiet mentali, jew sezzjonijiet fejn il-pazjenti kienu jkunu iżolati f'kwarantina. Għalit li dawk li kienu qed isufru minn trauma minħabba l-gwerer kienu jitqiedu f'sezzjoni iżolata minn blokk oħrajn, bad ta' stejjer waħxu minn dawn is-swali fosthom dik ta' infermiera li kienet fgata minn pazjent. Mis-sekli 19 u 20 daw ħallewna teżor intangibbli tista' tgħid qed narawh, ma nafux min għamilhom, ma nafux x'użaw, x'għodda użaw biex għamluhom, però nafu illi meta tarhom kollettivament jatuna interpretazzjoni tal-istorja verament rikka li kien hawnhekk. L-uffiċjal spjegat li dawn iservu bħala evidenza diretta tal-esperjenzi ta' dawk li kienu rikoverati fl-isptari. Sptar li kien parti importanti mir-rwol ta' Malta bħala l-infermiera tal-Mediterran.